Il-poplu Malti Wawċi jistħoqlu servizz tas-saħħa li jixraqlu, jistħoqlu aktar sigurtà fit-toroq tagħna, kif ukoll jistħoqlu gvern li jpoġġi l-prijoritajiet tal-poplu l-ewwel u qabel kollox. Dan kien il-messaġġ tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista Ian Vassallo u Joe Giglio waqt attività politika li saret il-ħadd filgħodu fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Ħattart. Waqt id-diskors tiegħu Ian Vassallo qal li l-gvern ta' Robert Abela iffoka biss fuq il-kura primarja fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal ġdid, fejn huwa sostna li dan m'għandux ikun hekk kif hemm bżonn ta' rinnovazzjoni u titjib fis-servizz fiċ-ċentri kollha tas-saħħa. Dan hekk kif il-poplu Malti Wawċi jistħoqlu servizz tas-saħħa li jixraqlu. Ian Vassallo tkellem ukoll dwar il-mediċini out of stock fejn fakkar li kien il-Partit Nazzjonalista li jagħmel pressjoni u ressaq din il-kwistjoni quddiem il-Kumitat Permanenti tas-Saħħa. Aħna ħanibqgħu naraw li iva dawk l-affarijiet li wieħed il-Gvern bħal Mother and Baby Club, l-isptar tas-saħħa mentali, l-outpatients il-ġdid, kura primarja aħjar, il-mediċini li jkunu kollha updated, ħankomplu naħdmu għax aħna ser nkunu wow, tim wieħed, tim tas-saħħa tal-Partit Nazzjonalista wara l-Kap Bernard Grech biex naraw li inti tingħata servizz tas-saħħa aħjar, is-servizz tas-saħħa li inti jisħoqlok biex kompli tgħix ħajja aħjar f'Malta. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Joe Giglio qal l-inċidenti ta' vjolenza qed jiżdiedu bla rażan u dan huwa konferma ta' nuqqas ta' sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna. Huwa qal il-Ministru Byron Camilleri ta' biss insigurtà barra minn hekk il-korp tal-Pulizija jinsab demotivat dan għaliex ħafna mill-Pulizija qed jispiċċaw jirreżenjaw kaġun ta' paga baxxa, sija twal ta' xogħol u kundizzjonijiet ħżiena fl-assess tal-Pulizija fost affarijiet oħra. Joe Giglio saħaq li dan kollu jagħti konferma ċara li l-gvern ta' Robert Abela falla fli jagħti garanzija ta' sigurtà lil kull wieħed u waħda minnha. Għandna konferma illi dan il-gvern medjokri u inkompetenti falla inkwantu jirrigwarda l-garanzija li jagħti s-sigurtà lit-tfal tagħna. Falla inkwantu jirrigwarda li jagħti s-sigurtà lill-qraba tagħna. Falla inkwantu għandu jiggarantixxi s-sigurtà tal-ġenituri tagħna. Falla inkwantu għandu jiggarantixxi s-sigurtà ta' kull wieħed u waħda minna. Fid-dawl ta' dan kollu aħna bħala Partit Nazzjonalista se nkomplu nisħu, se nkomplu naħdmu. Giulia Falzon għal Net News.